Isalmilkom nilqakom għal dan l-aġġornament tal-aħbarijiet tas-9:30. Għalkemm il-maltemp tal-bieraħ jibqa' fuq fom kulħadd dalgħodu jidher li s-sitwazzjoni mhijiex daqstant allarmanti. Dwar l-interventi li kellhom isiru l-bieraħ mill-Protezzjoni Ċivili tkellimna mad-direttur ta' dan id-dipartiment, Patrick Murgo. L-iktar li tlaqtet kienet il-parti ta' Udex u l-parti ta' fuq ta' Malta. Għal-daqstant bħala dipartiment aħna kkonċentrajna l-operazzjoni tagħna f'dawn l-areas, f'dawn iż-żoni partikolari fejn ovvjament l-antara kien li l-ewwel insalvaw id-nies, jiġifieri noħorġu n-nies minn karozzi u nsalvaw id-nies minn dawk li nqabdu ġol il-mijiet. Intervista li kienet ippubblikata fil-Gazzetta The Sunday Times fl-2007 tikkonferma li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ilu konxju mit-teknoloġija tal-kumpanija Norveġiża Sargas mill-inqas 4 snin. Madankollu minkejja t-teknoloġija użata minn Sargas twassal għar-roħs fil-kontijiet u għal tnaqqis qawwi fit-tniġġis, il-Prim Ministru injora l-kollox il-pjani ta' din il-kumpanija. Fl-intervista l-uffiċjali minn Sargas kienu tkellmu dwar il-possibilità li Malta sal-2012 tkun waslet f'pożizzjoni li tipproduċi l-enerġija li jkollha bżonn mingħajr tniġġis. Dan ifisser li 20 xahar sħaħ qabel ma kien iffirmat il-ftehim sigriet ta' aktar minn 200 miljun euro mal-BWSC, Lorenz Gonzi kien konxu li teżisti teknoloġija li tħammeġ ħafna inqas u li kienet twassal għar-roħs fil-kontijiet tad-dawl. Id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono jgħid li jħossu diżappuntat bl-attitudni tal-Ministru Carmen Sud Bonnici fir-rigward tal-abbozz ta' liġi li emenda l-Kodiċi Kriminali. Jgħid li huwa sar jaf b'dan l-abbozz minn fuq il-mezzi tax-xandir u li qatt ma ġie diskuss fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Franco De Bono fisser l-abbozz propost mill-Ministru Mifsud Bonnici bħala taħlita ta' affarijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn ma' xulxin. Franco De Bono jgħid li dak li qed ikun propost mhux se risolvi l-problemi li jeżistu, anzi se iżid problemi ġodda u joħloq aktar burokrazija. Wara li l-bieraħ tħabbret il-mewt tal-Isqof Awżiljarju Annetto De Pasquale li miet fl-età ta' 73 sena, illum il-ġisem tiegħu qed ikun espost fil-Knisja ta' San Ġorġ ħal-Qormi għal-qima tal-pubbliku. Għada mbagħad fis-satejn ta' wara l-ofsinhar isir il-funeral fil-Konkatedral ta' San Ġwan, funeral li jkun ikkonċelebrat mill-Arċisqof Paul Cremona. Strajk fis-servizz pubbliku fl-Ingilterra llum mistenni jipparalizza l-ajruporti fil-pajjiż. Dalgħodu One News tkellem ma' xi passiġġiera qabel qabdu titjira lejn Londra minn pajjiżna fejn uħud qalu li jippreferu jaqbdu l-ajruplan xorta imbagħad jaraw x'jiġri meta jaslu l-Ingilterra. Fl-istrajk tal-Ingilterra mistennija jieħdu sehem ma' 2 miljun persuna f'dak li għandu jkun l-ikbar strajk tul ġenerazzjoni sħiħa. Il-protesti u strikes qed isiru minħabba li l-Gvern irid li l-ħaddiema jaħdmu aktar fit-tul u jħallsu aktar f'taxxi biex jingħataw il-pensjonijiet tagħhom. Dak kien kollox għalissa, nerġgħu nkunu magħkom fil-5:30 b'aġġornamenti ieħor tal-aħbarijiet. It-temp mistenni jkun ftit jew wisq imsaħħab bħal bit tax-xita iżolati għall-ewwel li jsir ftit imsaħħab kultant. Viżibilità ġeneralment tajba. Riħ moderat mill-vant li jsir ħafif għal moderat. Baħar moderat li jsir ħafif għal moderat. Imbagħad baxx mixlokk. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas temperatura 13 grad. Temperatura tal-baħar 21 grad, l-indiċi u 2.